Għal dawn l-aħħar 20 sena, James Aquilina Cocktail Bar Service, il-kumpanija oriġinali f'Malta, offrew is-servizz ta' cocktail bars, wine bars u dakollu li għandu x'jaqsam ma' bars. Mela jekk se tagħmel tieġ u kwalunkwe tip ta' party kemm żgħir kif ukoll tal-massa, ħalli f'idejn l-esperti f'dan il-qasam. Għal aktar informazzjoni ċemplu lil James fuq 9945-7883. James Aquilina, il-kumpanija oriġinali f'Malta.